Fil-katekezi tagħna llum eżistijaj, xtaqt nirrifletti ftit magħkom hekk dwar silta partikolari mill-Evanġelju illi tista' anke tagħtina ftit dawl fil-mixja tagħna. Naqrawha mbagħad nirriflettu fuqha. Meħuda mill-Vanġelu skont San Mark l-ewwel kapitlu minn vers 40 sa vers 42. Risaq fuqu wieħed lebrus jitolbu bil-ħerqa. Inxtieħed arkub tieħ qudiemu qallu, jekk trid tista' tfejjaqni. Imqanqal mill-ħniena, Ġesu mett idu fuqu, messu u qallu, irrid kun imnaddaf. U minnu fih il-lebra marritlu u ġismu indaf. Din il-kelma eżistijaj hija waħda mill-ħafna momenti fejn Ġesu naraw kif ifejjaq persuna. Jekk nixtieq nagħmel ċar l-enfasi ta' Ġesu. Ġesu li ġie xandar is-saltna Talla jurina kif is-saltna Talla hi preżenti. Is-saltna Talla, jekk rid ngħiduha mod sempliċi, huwa Ġesu nnifsu. Ġesu nnifsu Alla fostna. Alla fostna, dik is-saltna. Il-preżenza t'Alla ħajja fostna li ġi biex lilna jsalvana. Ġesu ġi xandar dil-preżenza ħajja, attiva, dinamika, ta' mħabba u kompassjoni li Alla għandu lejna. U dan Ġesu eżistijaj fil-mod kif huwa għex u għamel, narawh li għamlu b'dawn il-modi partikolari. Ġesu jurina li s-saltna Talla qiegħda fostna billi ixandar l-aħbarijiet tajba l-fqajrin, ifejjaq il-morda, jeħles il-imjasrin u jaħfer id-nubiet. Mela dawn huma 4 modi prinċipali kif Ġesu jurina illi s-saltna qiegħda fostna nistgħu nsibuhom fil-ktieb tal-Profeta Eżajija li mbagħad Ġesu fis-sinagoga ta' Nażaret jikwotom huwa stess fil-Vanġelu skont San Luqa. Meta l-mulej Ġesu juri u jgħix il-ministeru tiegħu, jgħix il-ħajja tiegħu fuq din l-art, jippriedka, ifejjaq, jeżorċizza u jaħfer. Dawn huma l-4 modi li jmorru flimkien fih dan il-Knisja. Dawn huma 4 affarijiet li Ġesu stess tal il-Knisja biex tagħmel. Ġesu l-Knisja bata tippriedka, Ġesu l-Knisja bata taħfer, Ġesu l-Knisja bata tfejjaq u Ġesu l-Knisja bata teżorċizza mill-ħakma tax-xitan. Issa aħna rrid noqogħdu attenti eżisti għaliex xi kultant jista' jkun illi aħna qed nagħmlu żball fih dan il-Knisja. L-iżball li jista' jkun xi drabi nagħmlu illi daw l-4 modi kif Ġesu jurina li s-saltna Talla qiegħda fostna, jiġifieri il-predikazzjoni, il-fejqan, il-liberazzjoni, l-eżorċiżmu u l-maħfra tad-nubiet, jista' jkun li aħna daw ma naħduhomx jew ma nagħmluhomx l-4 li huma. Jista' jkun li xi drabi aħna nenfasizzaw il-kelma, allura nipritkaw li nxandru l-verità, li nagħlmu lin-nies u nagħmlu dik waħedha. U jekk nagħmlu dik waħedha, inkunu qegħdin niżbaljaw. Jew aħjar ma nkunux qegħdin fil-pjan sħiħ u totali ta' dik il-missjoni li Ġesu bat il-Knisja. Ġesu l-Knisja ma batix biex tgħallem u taqafem, bata wkoll biex tfejjaq. U dan huwa importanti eżistijaj. Għaliex is-soċjetà tagħna, il-bniedem tagħna, illum il-ġurnata, ċerti nies li anka jiżbaljaw u jaraw li ma jistgħux jgħixu t-tagħlim ta' Ġesu, it-tagħlim tal-Knisja. Xi drabi proprju mhux minn hemm rridu nibdew. Xi drabi rridu nibdew mill-fejqan illi jrid jagħti Ġesu u mbagħad niġu għall-kelma tiegħu. Xi drabi rridu nibdew mill-ħelsien, mill-eżorċiżmu, mill-ħelsien mill-ħakma tax-xitan fil-ħajja tal-bniedem u mbagħad niġu biex nxandru l-verità l-kelma. Xi drabi nibdew mill-maħfra,
li l-bniedem għandu bżonn jirċievi. Xi drabi iva rridu nibdew bil-kelma. Ninnotaw jekk naqraw il-Vanġeli b'attenzjoni li Ġesu mhux dejjem kien jibda bl-istess mod. Ġili kien l-ewwel jipriedka mbagħad ifejja, ġili l-ewwel fejja u mbagħad priedka. L-ewwel eżorċizza mbagħad ta' talima. L-ewwel ħafer id-nubiet u mbagħad tal-messaġġ. Mu minix dejjem l-istess il-mulej li hu żgur li daw Ġesu ma kienx jifridhom. U aħna rnoqgħdu attenti żistijej, aħna bħala saċerdoti, kull min imexxi fil-Knisja b'mod jew ieħor minn ix-xjaqdiet, gruppi, parroċċi, movimenti, komunitajiet reliġjużi, ma nistgħux nifirdu ix-xandir tal-kelma mill-fejqan, mill-eżorċiżmu u mill-maħfra tad-nubiet. Din hija l-missjoni kompleta u sħiħa illi Kristu ta' lill-Knisja tiegħu. Ejjew nagħmlu ftit eżami ta' kuxjenza. B'ħafna mħabba eżistijej anke aħna saċerdoti. Forsi intom li qegħdin issegwu f'dan il-mument. Kemm il-darba aħna nipritkaw x'inhu tajjeb u ħażin. U ku kellna nqablu dak kemm il-darba nipritkaw dwar il-grazzja tal-Alla li jrid ikompli jfejja anke fi żminijietna. Għaliex jekk aħna ngħidu biss dak li hu tajjeb u ħażin, ħafna minn nies jaqtaw iktar qalbhom milli diġà qataw qalbhom. Għaliex iħossu ħpiż li diffiċli li jerfgħu f'ċerti momenti. Mentri aħna nlaqgħuhom mal-grazzja ta' Ġesu li tfejjaq li teħles, allura dak isir piż ħelu, toqgħod ħafif kif qal Ġesu nnifsu. Hawnhekk għandna dar-rakkont ta' dan il-lebrus illi jersaq lejn Ġesu u jitolbu bil-ħerqa biex ifejqu. Dan l-lebrus għażis fija għażis oħti tista' tkun int f'dan il-mument. Inti li forsi qed iġġor lebra, marda li tista' tkun kwalitajiet differenti. Tista' tkun li inti marit fiżikament u qed titlob il-mulej biex ifejqek. Il-mart fiżiku li xi drabi tant jaqtanna qalbna, xi drabi jiddisprana, xi drabi li nkunna nġorruh mal-medda ta' snin hekk insibuha iktar diffiċli fil-mixja tagħna, iktar mal-pis tal-mart jidħol il-ġewwa. Għal forsi verament int marit fiżikament u qed titlob il-mulej biex ifejqek. Il-mart tiegħek għażissija waqt jista' jkun il-mart ta' dnub fil-ħajja tiegħek. Jista' jkun li inti għaddej minn dnub li ma tistax tinqala minnu. Kemm eżisti llum għandna hekk ċerti vizzijiet illi ċerti nies jiħtlu fihom u mbagħad diffiċli biex jinqalgħu minnhom. Il-pornografija pereżempju, kemm qed issir vizzju, kemm qed issir dnub lin-nies xi drabi diffiċli jinqalgħu minnu. L-alkohol, id-droga, il-lob tal-flus li tittonfoq il-flus tiegħek fil-ħwienet. Hekk dawn il-vizzijiet, is-sigaretti, hekk li nqabdu fihom u li diffiċli nqalgħu minnhom. Daw il-vizzijiet eżistijaj. Forsi llum inti għandek din il-mart ta' dnub jew il-mart tal-vizzju li ma tistax tinqala minnu. U forsi allura inti wkoll ma tix tiddejjaq tersaq li Ġesu tgħidlu mulej fejjaqni. Jista' jkun li inti għandek il-mart hekk fid-djufija psikoloġika tiegħek. Forsi għaliex hekk mentalment insapajjien, forsi għandek depression, forsi tbati minn xi kundizzjoni ta' personality disorder, hekk forsi tbati minn xi ossessjonijiet, kollu taħseb xi ħaġa saret ossessjoni fik. Forsi qed iġġor weġat fil-qalb tiegħek meta kont żgħir għall-iskola, fil-knisja, forsi weġġek xi saċerdot, xi soru, xi patri, xi katekista, forsi mweġġa mill-ġenituri tiegħek, forsi mweġġa minn xi teacher, forsi sħabek, forsi ġejt bullied, forsi għaddejt minn xi abbuż fil-ħajja tiegħek, forsi ġejt imsewta, forsi ġejt imwaqqaċċajt bil-kliem, forsi ġejt imwarba, jgħidulek li m'intix tajjeb, ħadd uħor aħjar minnek, forsi qed iġġor l-weġat tal-inġustizzja, forsi qed iġġor il-weġat fi żwieġ, forsi qed iġġor weġat minn uliedek, jew weġat minn ġenituri tiegħek, jew minn persuni li intħabbejt,
din tista' tkun il-weġa l-marda tiegħek li wkoll tittiġi quddiem biha Ġesu tgħidlu mulej fejjani. Ixini eżis tiegħi, ixini eżis ħuti, is-sitwazzjoni tagħkom. Tista' tkun ukoll forsi xi ħadd minnkom għaddej minn xi oppressjoni diabolika. Iħoss li x-xitan qiegħed jaħkem il-moħħ tiegħu, il-ħajja tiegħu, qiegħed itelfek. Ċertament m'għandniex kull ħaġa ħażina li tinqara nwaħlu fix-xitan u naraw ix-xitan kullimkien mhuwiex tajjeb. Però daqstant toħru mhux tajjeb li ma naraw imkien. Min waħħal kollox fix-xitan u snaħan qatt ma natorta xejn u ħażin. Imma min ix-xitan ma jaraħx, ma jindunax li qed jaħdem u ħażin mod ieħor. Allura jista' jkun eħel hemm bżonn tiġi quddiem Ġesu tgħidli mulej għandi bżonnok biex teħlisni. Biex taħlisni mill-ħakma ta' Satana fil-ħajja tiegħi. U allura eżis tiegħi, illum nixtieq nagħmlilkom dan il-kuraġġ kbir. Kbir, kbir, kbir. Ġesu għamel mewt, Ġesu huwa ħaj, Ġesu huwa l-istess il-bieraħ illum u għal dejjem. L-istess Ġesu illi fejjaq il-morda ħelishom mix-xitan 2000 sena ilu. Huwa l-istess Ġesu li huwa ħaj illum li rid ifejjaq lilek, li rid jaħles lilek, li rid jaħfer id-nubit tiegħek. Ejjew aħna nkunu bħal dan ir-raġel Lebrus illi ma ddejjaqx jinġteħed għal kubtejh quddiem Ġesu. Bniedem Lebrus ma kienx jitħallat man-nies, kien joqgħod il-bot. Imma Ġesu jilqgħu u dar-raġel ma jibżax jintefa' f'riġlejn Ġesu. Hija uħti għamel kuraġġ mill-qalb. Mill-qalb m'għandikx għalfejn tibża tersaq lejn Ġesu. Taħsibx li Ġesu ħajjarrabbja miegħek, taħsibx li Ġesu ħajjajjat miegħek. Taħsibx li Ġesu ħajtemmalek lura ddub ma' wiċċek, m'hemm l-ebda dnub, l-ebda weġa, l-ebda miżerja, l-ebda ngan tax-xitan, l-ebda marda li hija ikbar minn Alla. Ħadd u xejn mu ikbar mill-qawwa tal-imħabba u l-ħnina ta' Ġesu għalina. Mela l-ewwel ħaġa, tibżax tersaq lejn Ġesu. Tibżax tersaq lejn Kristu. Tibqax lura, tibqax il-bot, tkun xiblaħ, tkun xbela. Meta dan Ġesu għandu dejh dirajh miftuħa lik, għalfejn tibqa l-bot int minn dan Kristu li lilek uħobbok u jrid jiġi jiltaqa' miegħek. Tinġteħed fil-ġlejn Ġesu għażis ħija waqti f'diversi modi. Tista' tinġteħed fil-ġlejn Ġesu fl-Ewkaristija mqazza bli tmur f'xi kappella f'riġlejn il-mulej. Tista' tinġteħed f'riġlejn Ġesu billi tintefa' taqra l-Bibbja, l-kelma ta' Alla li hija l-preżenza ta' Ġesu innifsu li hu preżenti fil-kelma tiegħu. Tintefa' f'riġlejn Ġesu billi tingħaqad ma' xi komunità, ma' xi grupp, ma' xi għaqda Kristjana nisranija fejn inti tistemmek tiltaqa' ma' Ġesu li qalilna fejn 2 jew 3 jkunu fis-swina nkun hemmhekk f'nofshom. Tinġteħed fil-ġlejn Ġesu billi tmur għand is-saċerdot li huwa Kristu ieħor fuq dil-ard biex jgħalmek, biex ifejqek, biex jaħfirlek, biex jeżorċizzak, biex jeħilsek mill-ħakma tax-xitan. Tintefa' fil-ġlejn Ġesu b'dawn il-moti. Inqala għamel pass, tibżax anke kilek snin, il-mulej qed jistennik. Mhuwiex se jċanfrek, iridek, iva lilek int li qed tismani issa f'dal-mument u tgħid imma dil-kelma li hija iva għaliki. U tibqax tiddubita, tibqax tħalli għal-għada. Illum il-mulej tisejjaħlek qed jgħidlek ejja għandi, tibqax il-bot minni. Illum irid infejqek, illum irid naħfirlek, illum irid neħilsek. Illum. Tibżax tiġi għand Ġesu. Tax qalbek, għandek x'għandek u x'inhu l-mar tiegħek, x'inhi d-dba tiegħek, u x'inhi s-sitwazzjoni tiegħek. Xejn mu ikbar mill-imħabba u l-ħnina tal-Alla lina. It-tieni ħaġa dan il-Lebrus mhux biss imur f'riġlejn Ġesu, imma jgħidilna li jitolbu bil-ħerqa. Mela ma jmurx f'riġlejn Ġesu darba jgħidlu xi ħaġa u jitlaq l-hemm. Le, bil-ħerqa. Bil-ħerqa kbira mill-qalb. Hekk irid ikun ir-relazzjoni tagħna ma' Kristu, id-dialogu tagħna ma' Ġesu meta mmorru għandu f'dawn iċ-ċirkustanzi kollha. Irridu nitolbuh bil-ħerqa, ġifieri mill-profond tal-qalb tagħna. Għaliex?
mhux għax Ġesu ma jafx. Imma t-talb bil-ħerqa huwa meta aħna l-bnedmin niġu niddependu kompletament minn Ġesu fil-ħajja tagħna. Jitlob minn ħerqa min jaf li m'għandux triq oħra x'jażel. Titlob bil-ħerqa ġifieri provajt kollox, xejn ma ħadem u issa fadallek l-aħħar tama illi jekk titlifa tlift kollox. U allura l-aħħar ċirkustanza bil-ħerqa kollha taf li ma taffordjax titlifa. Ekk ġifieri titlob bil-ħerqa naf li dina it's a take it or leave it, jew ħan itlifa jew ħan akkwista. Allura nagħmel minn kollox impoġġi l-enerġija tiegħi kollha b'ħerqa kbira. Ekk irid nitolbu l-Mulej għax nafu li jekk nitilfu lilu nitilfu kollox. Jekk mhux huma ħajkun ħadd. Mingħajru ma nistgħu nagħmlu xejn dan qalulna huwa nnifsu. Allura b'ħerqa kbira narfu kemm għandna bżonnu. Xi drabi sisti l-Mulej donnu jdum ftit ma jismana, donnu jdum ma jagħtina dak li qed nitolbu, donnu jdum ma jintervjeni fil-ħajja tagħna biex il-ħerqa tagħna tikber u tiżdied. Iktar ma tkun inċaħħat mill-ilma aktar jaqbdek l-aċċ, u mbagħad tista' tapprezza ħafna aktar l-ilma u tilfux. Xi drabi Ġesu jekk jagħtina ċerti grazzi mill-bidu, il-Ġesu ninsewh, nifirħu bil-grazzi li jagħtina, bil-fejqan, etc. u mbagħad il-Alla nabbandunawh. Xi drabi Alla jaf kull wieħed u waħda minna. Aħna maħniex l-istess. Alla jaf x'inhu l-bżonn vera tiegħek fil-qiegħnet ta' qalbek. U sejjer jagħtik dak li tassew se jgħinek mhux biss biex tgħix fuq dil-art imma biex issalva ruħek għal dejjem fl-eternità. Allura nitolbuh b'din il-ħerqa. It-tielet ħaġa. Dan ir-raġel jgħidu jekk trid tista' tfejjaqni. Jekk trid tista' tfejjaqni. Iġisti nistgħu ngħidu lil Mulej dak li qal dar-raġel, irrid tkun infejjaq. Alla, id-mart ma jiġix minn Alla, Alla ma jibgħat l-ebda marda lil ħadd. Alla ma jmarrax nies, Alla huwa mħabba, Alla jfejjaq. Il-mart fid-dinja huwa frott ta' dnub tal-bniedem, id-dnub kollettiv, id-dnub oriġinali, huwa frott tal-limitazzjoni umana tal-ġisem tagħna. Imma żgur mhuwiex frott ta' Alla, mhuwiex ġej minn Alla. Ġesu ġie bil-maqlub, ġie fejjaq, ġie neħħi il-mart. Allura, ma rridux nibżgħu nitolbu lil Ġesu biex ifejjaqna. Hija ħasra li xi drabi insibu min ma jemminx li għandna nitolbu lil Ġesu biex ifejjaqna, min huwa qaċċajt it-talb għal fejqan. U dan huwa żball kbir. Jekk aħna lesti mmorru għand it-tobba, x'in id-diffikultà li nitolbu lil Mulej Ġesu? Ma jfissirx li ma nużawx il-mediċini dak żball. Imma ma jfissirx li għandna npoġġu t-tama tagħna biss fl-erf li Alla tal-bniedem u nwarbu l-Alla li hu l-għajn ta' kull erf. Jekk inti għandek bżonn il-fejqan tant li lestiħu pinnora u tmoran tabib, x'in id-diffikultà li titlob il-Mulej għal-fejqan? Anka l-affarijiet żgħar. Jekk għallu ġieħ ta' ras titlob, jekk għallu ġieħ ta' ras tuħu Panadol, x'in id-diffikultà li għallu ġieħ ta' ras tpoġġi l-fiduċja tiegħek f'idejn il-Mulej u titolbu sabiex ifejqek. Aħna rrid ikollna l-fiduċja sistie fil-Mulej anke f'dawn l-affarijiet żgħar. Għax il-fiduċja talla, l-fidi talla ma tibdix b'affarijiet kbar, imma tibda dawn l-affarijiet żgħar. Ejjew nersqu lejh u nintelqu f'idejn ir-rida tiegħu. Daw kienu tliet affarijiet mela li dan ir-raġel ma ddejjaqx jersaq lejn Ġesu jitolbu bil-ħerqa u jitolbu biex ifejqu. Speċifikament, għallu jekk trid tista' tfejjaqni, ma qallux Mulej jagħmel xi ħaġa f'ħajti, kien speċifiku f'dak li talab. Min-naħa l-oħra Ġesu eżisti. X'kienet ir-risposta ta' Kristu? L-Vanġel jgħid San Mark jgħidilna imqanqal mill-ħniena Ġesu mettidu fuqu messu qallu irrid kun imnaddaf. Tliet affarijiet. Ġesu imqanqal mill-ħniena. It-tweġiba ta' Ġesu għal-marda ta' dan il-lebrus kienet il-ħniena infinita tiegħu. Ġesu eżisti meta jħares lejk jitqanqal bil-ħniena. Jitqanqal bil-ħniena. Hekk qed jagħmel bħalissa, hekk irid jagħmel.
qalb Ġesu imħabba u ħnina biss insibu. Qudiem il-mart, qudiem id-dbatija, qudiem id-dnub tiegħek Ġesu jitqanqal b'ħnina. It-tieni ħaġa li jagħmel Ġesu ipoġġi jdejh fuqu u jmissu. Ġesu ma jiddejjaqx imissil dan il-lebrus. Ġesu ma jiddejjaqx jiġi jmiss il-mart tiegħek, il-weġat tiegħek, il-feriti tiegħek, id-dnub tiegħek, l-uġieħ tiegħek. Irid ipoġġi jdejh fuqu. Hekk din it-tqejjid tal-idejn kien wieħed mill-modi ta' sbieħ li Ġesu kien ifejjaq billi jpoġġi jdejh fuq il-marit. Dan huwa ġest li anke aħna fi żminijietna għandna bżonn niskopruh. Ġesu għalinna tqedu jdejkom fuq il-morda u dawn ifiequ. Tqedu jdejkom fuq il-morda u dawn ifiequ. Huwa ġest ta' għaqda fl-imħabba mal-persuna permezz tal-umanità tagħna, it-tqejjid tal-id. L-id li hija wkoll simbolu, is-seba tal-id ta' Alla hija simbolu tal-Ispiritu Santu fil-Bibja. Allura hija simbolu wkoll it-tqejjid tal-idej tal-għotja tal-Ispiritu Santu lil marit. Għax l-Ispiritu Santu huwa l-qawwa li toħroġ minn Ġesu li jfejjaq. Ħalli l-Ġesu jpoġġi jdejk fuq, idejh fuqek. U t-tielet ħaġa Ġesu jagħti l-kelma ta' fejqan. Irrid kun imnaddaf. Ġesu jfejqek mela bil-ħnina tiegħu, Ġesu jfejqek billi jmissek, bil-preżenza tiegħu, u Ġesu jfejqek bil-kelma tiegħu. Eżistijej, Ġesu jagħti l-kelma u tfieqek. Ejdu li din hijiex il-quddies eżistijej. Il-preżenza ta' Ġesu li jmissna fl-Ewkaristija u l-kelma tiegħu fil-qari tal-quddies li huma żewġ ejjun kbar ta' fejqan. Kull quddiesa hija quddies ta' fejqan. Fija nintaqgħu ma' Ġesu illi fejjaqna. Jalla eżistijej, nagħmlilkom kuraġġ mill-qalb, il-kol kemm intom għaddejjin minn xi għaddejjin, Ġesu irid ikompli jidħol f'ħajjitkom, irid ifejjaqkom, irid jeħliskom mill-ħakma tax-xitan, irid jaħfer id-dnubiet tagħkom, irid jagħtikom il-kelma tiegħu. Ħalli bekk is-saltna talla tkun tassew f'nofskom u tkunu tistgħu timtlew bil-ferħ kif ġara meta Filippu mar jipritka fis-Sammarija ifejjaq jagħmel il-mirakli u l-belt imtlieħ kollha bil-ferħ. Dan hu l-ferħ li għandna bżonn naraw fi żminijietna meta naraw il-Ġesu mill-ġdid ikompli jfejjaq, ikompli jeħles, ikompli jaħfer, ikompli jagħtina l-kelma tiegħu. Int min int, għamilt x'għamilt, kont ixin iċ-ċirkustanza tiegħek l-imħabba l-ħnina l-fejqan il-maħfra ta' Ġesu qegħdin għalik illum. Tibqax lura, Ġesu qed jistennik, dan hu mument ta' grazzja għalik.